Delitt ieħor kiesaħ u bieret li seħħ tard l-4 filgħaxija propju waqt li ftit il-bogħod mix-xena ta' delitt kien għaddej il-Festival tal-Lob tan-Nar. Kien għal-ħabta tal-11:15 tal-4 filgħaxija meta l-control room tal-Pulizija rċevit telefonata li kien hemm xi persuni feruti f'karozza fl-imqabba. Immedjatament uffiċjali tal-Pulizija li kienu fuq xogħolhom fil-madwar minħabba l-Festival tan-Nar marru fil-parti ta' triq il-konvoj ta' Santa Marija fejn kien hemm wieqfa karozza ta' tip Renault Megane. Fil-karozza il-ġisem bla ħajja ta' Xavier Gaffarena mejjed btir tan-nar dirett f'rasu u miegħu fuq in-naħa tax-xufier kuġinuh ta' 17-il sena Vince Gaffarena li wkoll kien ferut. Id-delitt jidher li seħħ ftit il-bogħod minn din it-triq eżattament f'Ħall Mill-Lieri fejn hu mifhum li l-kuġini Gaffarena kienu involuti f'xi tip ta' argument ma' persuni oħra, argument li wassal biex dawn il-persuni jisparaw it-tiri li kienu fatali għal Xavier u li ferew lil kuġinuh. U mifhum li kien propju il-kuġin ta' Xavier Gaffarena li saq minn hawnhekk direzzjoni lejn l-imqabba fejn hemmhekk kien qed isir l-ispettaklu pirotekniku. Mal-wasla tal-karozza fl-imqabba Xavier Gaffarena ta' 27 sena kien diġà mejjed kawża tat-tir f'rasu. B'Vince Gaffarena jittieħed l-isptar fejn instab li kien intlaqat minn tir ta' arma tan-nar fuq in-naħa tax-xeluk ta' sidru u ieħor f'wiċċu. Aktar tard huwa ġie operat u sa issa l-qagħda tiegħu tidher li hija waħda stabbli. F'konferenza tal-aħbarijiet fid-depo tal-Pulizija l-5 filgħodu, Brendan Pisani mit-taqsima relazzjonijiet mal-midja qal li diversi taqsimiet fih dan il-korp tal-Pulizija kienu jingħaqdu fi sforz kollettiv biex jinvestigaw dak li kien seħħ. Investigazzjonijiet mill-uffiċjali mit-taqsima tar-Rapid Intervention u dawk mit-taqsima tar-reati maġuri flimkien mal-Pulizija tad-Distrett waslu biex għal-ħabta ta' satejn ta' filgħodu tal-ħamis tkun iċirkondata residenza f'Ħall Kirkop fejn hemmhekk ġew arrestati żewġ żgħażagħ, wieħed ta' 18 u l-ieħor ta' 19-il sena u li qed jitqiesu bħala suspettati ewlenin f'dan id-delitt. Il-Pulizija qed jitkellmu wkoll ma' ġuvni ieħor ta' 17-il sena u ma' mara ta' 21 sena. Mid-dettalji li ta' Pisani tul il-konferenza u konferma li f'Ħall Mill-Lieri instabu anke f'dalijiet ta' skrataġġ fl-art. Kollox qed jindika li dan il-każ hu marbut ma' traffikar ta' droga, madankollu sa issa l-Pulizija għadha mhu qed teskludi xejn, anke għaliex jidher li kemm il-vittmi kif ukoll is-suspettati aggressuri huma magħrufa sew magħhom. Il-Pulizija għadha qed tinvestiga dwar dan il-każ u l-Maġistrat Viktor Għaxaq qed imexxi l-inkjesta. Kristina Majra għal Net News minn Ħall Mill-Lieri.